Ir-raba' misteru eżistij tal-familja mqazza huwa meta għexet bħala refuġjata fl-Eġittu wara ma rettejx Nazaret. Anka hawnhekk għad dawn iż-żewġ mumenti tal-ħajja tal-familja ta' Nazaret fl-imkien f'dan misteru li naħseb li huma twali ħafna. Għaliex il-familja sħiħa ta' Nazaret tmur l-Eġittu? Għaliex Iżrael ma baqax sejf aktar għal Ġesu. Erodi rid joqtlu. Mela kif iċ-ċirkustanza f'dal pajjiż ma xi aktar sejf, il-familja issir refuġjata u tmur fl-Eġittu. Meta Erodi jmut, meta ċ-ċirkustanzi jiġu aħjar mela lura il-familja imqazza terġa' tmur lura f'Nazaret. Tmur tgħix hemmhekk. U anke hawnhekk eżistej ma nistgħux fiċ-ċirkustanzi ta' żminijietna f'dan il-misteru ma nitolbux għal tant familji refuġjati illi minħabba ċ-ċirkostanzi ta' pajjiżhom qed ikollhom jitilqu għax m'għadux aktar sejf tgħix f'pajjiżek. U dawn li qegħdin ifittxu il-post ta' rifuġju tagħhom Iżrael għax hemmhekk maret il-familja mqazza. Iżrael simbolu ta' fejn ir-rifuġjati nifittxu rifuġju, però mhux biex jibqgħu fih biex imorru lejn Nazaret tagħhom biex isibu l-post propja fejn jistgħu jikbru jifirixxu bħala familji. Dan drabi aħna Malta, xi drabi aħna Iżrael, xi drabi aħna Nazaret, xi drabi aħna l-Eġittu, skużawni b'Iżrael, u xi drabi Nazaret. L-Eġittu huwa meta aħna din nilqu refuġjati mhux biex jibqgħu hawn imma biex jmorru x'imkien ieħor, u aħna Nazaret meta nilqgħu familji biex imbagħad jibqgħu jgħixu magħna. Illi naf li dan huwa diskors illi mhux dejjem minżlilna faċli, daqqa jidħol ċerta sentiment, daqqa jidħol sentiment ieħor. Naħseb il-familja ta' Nazaret tispirana tkun ta' dawla lina f'dan mument u f'daw ċirkustanzi eżistij li anke nitolbu għal familji refuġjati. Mhux biss refuġjati f'dan is-sens, però anke l-familji li huma persegwitati. Familji huma persegwitati minħabba Ġesu, minħabba l-fidi tagħhom. Familji li m'għadux aktar sejf. Malta m'għadix aktar sejf għal ċerti familji nsara. Familji ġu persegwitati għaliex jgħixu l-Ġesu għax iżommu l-Ġesu fiċ-ċentru tal-ħajja tagħhom. Malta mhijiex dejjem sejf għal familja nisranija eżistij. Xi drabi aħna bħala nsara nistgħu nkunu refuġjati f'pajjiżna. Imma mhux ħanidħol f'dawn id-dettalji. Ma biex nurikom eżempju f'dan il-mument nistgħu nitolbu f'dan l-ispirtu.